Il-ħadd li ġej ħajkollna mixja mod speċjali indirizzata għal Maltin u l-Awġin kollha, ħatkun titlaq minn żewġ propju destinazzjonijiet, ħadd titlaq minn Pjazza Tinja Sliema u destinazzjoni l-oħra minn Pjazza Gavino Gulija Bormla u t-tnejn ħajiltaqgħu il-Valletta Waterfront. Din il-mixja msemmija Abreast for Cancer, jiġifieri aħna li għaddejna mill-kanser tas-sider qed nagħmlu din il-mixja simbolikament sabiex nuru support ma' ħaddieħor u support ma' min qiegħed għaddej mill-esperjenza bħalissa. Il-highlight ħatkun fejn ħajkollna breast cancer survivors li ħajaqtfu id-dajes minn Birgu għal Valletta Waterfront Laguna. Dana ħajkun mod speċjali għall-ewwel darba din is-sena fejn aħna qed nistiednu il-nies sewwa mis-Sawt u sewwa min-Nord ta' Malta sabiex jiġu ħalli jappoġġjawna. Ħajkollna wkoll mistednin distinti ambaxxaturi, Sinjura Michelle Muscat li ħadd tiġi wkoll u wara wkoll ħajkollna privates lesti biex kif nagħlqu dan l-avveniment kulħadd jerġa' jmur lura minn fejn beda. Private għall-Bormla u private ukoll għal Taslima.